Fl-ewwel 3 xhur mindu fetħet 543 familja jew individwu applikaw minn skema sabiex jifdu ċens temporanju fuq art li kienet tajjat lill-Knisja. Ħabbru dan il-Ministru Ian Borch u s-Segretarju Parlamentari Krista Ġus f'konferenza tal-aħbarijiet fl-Uffiċċju Konġunt. Kien fl-1992 li dawn l-artijiet għaddew għand il-Gvern bis-saħħa ta' ftehim bilaterali bejn Malta u Santa Sede. Madankollu kienet inħolqot sitwazzjoni li persuni u familji li kellhom xi tip ta' proprjetà fuq din l-art kienu jaffaċċjaw il-possibilità li meta jalaq iċ-ċens l-art tgħaddi lura għand il-Gvern. Is-Segretarju Parlamentari Krista Ġus saħaq li mingħajr skema bħal din li minnha jistgħu jibbenefikaw mal-5,000 familja, il-proprjetà ma setgħetx tinfeda. Kien hemm residenzi li kienu tal-awtorità tad-djar li setgħu jinfedgħu, djar imissu magħhom jew ma' ġenbhom li kienu fuq artijiet jew proprjetajiet tal-Knisja li ġew għand il-Gvern fi żmien il-Konkordat tal-1992 dawn ma setgħux. L-iskema tgħin ukoll sabiex jiġu rreġistrati l-proprjetajiet kollha fuq l-art tal-Knisja. Dan skont il-ftehim milħuq bejn il-Gvern u l-Knisja. Il-Ministru Ian Borch spjega li sal-2013 kienu rreġistrati biss madwar kwart tal-proprjetajiet kollha li kienu għaddew għand il-Gvern. Qal li l-applikazzjonijiet li saru sa issa se jibdew proċessati fl-aħħar ta' Marzu, iżda ċara li l-iskema se tibqa' miftuħa sabiex iktar nies eleġibbli jkunu jistgħu jikkonkorru. Dawn l-ewwel 3 xhur rajna kif iktar minn 500 familja resqet il-qudiem sabiex issir is-sit tad-dar li tgħix fiha. Dan se tagħmlu li l-Gvern Laburista anke bir-ruħ soċjali tiegħu fetaħ din l-iskema u ftaħnija mingħajr ma qed ngħidu meta se tagħlaq, anzi qed inħalluha miftuħa. Il-Ministru Borch saħaq li din l-iskema qed tmur pari passu ma' inizjattivi oħra li qed jieħu l-Gvern bħall akkomodazzjoni soċjali u affordabbli sabiex iktar u iktar nies isiru s-sidin ta' djarhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.